Aktar minn 3300 siġra u arbuxell ser jitħawlu fil-Park tal-Majistral grazzi għall-investiment ta' 50,000 euro. Dan il-proġett ta' afforestazzjoni li se jitwettaq fuq medda ta' 4 snin huwa possibbli permezz ta' ftehim li ntlaħaq bejn il-Fondazzjoni Ġermaniża Kummer Vanotti u l-Federazzjoni Heritage Parks. Il-Park tal-Majistral bħalissa għaddej b'eżerċizzji ta' riġenerazzjoni u skont il-kofundatur tal-Fondazzjoni Ġermaniża, dan il-proġett ta' tħawwil ser jagħti daqqatit fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. We are very happy that Minister Miriam Dalli initiated this project to do an afforestation in Magistral Park. This is really a nice park, and with more trees we will reduce CO2 emission and make a better climate in Malta. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Iżvilupp Sostenibbli Miriam Dalli għamlet aċċenna l-ħidma li qed issir biex il-pajjiż ikollu aktar spazji miftuħa. Huwa ta' sodisfazzjon li irnexxielna wkoll nissieħbu ma' NGO u Fondazzjoni Ġermaniża li qegħdin jinvestu f'pajjiżna biex ikollna aktar minn 3000 siġra fil-Park tal-Majistral. Dan huwa wieħed mill-isbaħ parks li għandna f'pajjiżna u bħala gvern qegħdin nagħmlu l-almu kollu tagħna biex dan il-park insebħuh kemm jista' jkun. Min-naħa tiegħu il-manager tal-Park tal-Majistral Darren Saliba faħħar dan il-proġett li ser ikun tajnuna għall-ambjent. Ħajkun hemm proġett ta' afforestazzjoni li ħajitqassam fuq 4 snin fil-Park tal-Majistral. Dan huwa proġett interessanti li ħajjin ħafna lil Malta u lill-ambjent tagħha. It-ħawwil ser isir fi 3 żoni differenti tal-park fejn bħalissa għaddejjin xogħlijiet ta' riġenerazzjoni tal-abitat.